Fil-jiem li ġejjin se tkun tista' tniżżel l-app Smiles with Miles sabiex tużah waqt xi mixja jew ġirja filwaqt li fl-istess ħin tappoġġja wkoll kawża ġusta. Ħabbret dan Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-kampanja Smiles with Miles. Fil-fatt Dr. Lidja Bela sostniet li min se jkun qed juża din l-app u jilħaq ċertu tragwardi ta' mili se jkun qed igawdi minn premjiet differenti. Dan fil-waqt li l-mili tal-popolazzjoni kollha se jngħaddu flimkien sabiex malli jintlaħqu l-250,000 mil numru ta' kumpaniji se jkunu qed jikkontribwixxu għajnuna finanzjarja għat-tisħiħ tal-kwalità tal-ħajja u l-istil ta' ħajja taż-żgħażagħ Maltin u Lawċin. One News tkellem ma' Dr. Lidja Bela sabiex tispjega l-għan wara din il-kampanja. Hija ċċennata l-riċerki barranin li juru kif bħala popolazzjoni fadlilna x'naqtfu sabiex intejbu l-livell ta' attività fiżika li nagħmlu. Jekk tħares lejn riċerki juru b'mod ċar illi jekk tikkompara kemm nagħmlu attività fiżika bħala popolazzjoni, anzjan Svizzeru jagħmel id-doppju ta' kemm jagħmel adult Malti. Fejn jidħlu tfal, it-tfal Svizzeri jagħmlu 4 darbiet aktar bħala attività fiżika milli jagħmlu tfal Maltin. Tennit kif din hija sfida li trid tiġi indirizzata. Bħala pajjiż imxejna l-qudiem f'diversi setturi, kemm fl-ekonomija, fl-edukazzjoni, però f'dan is-settur għadna lura rridu naħdmu bħala poplu maqut biex din is-sfida nelbuha wkoll. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar tenna l-appell biex il-poplu Malti Wawċi niżżel din l-app meta tkun disponibbli sabiex din il-kampanja tkun waħda suċċess. Min-naħa tiegħu il-Kap tad-Dipartiment tal-Psikjatrija tal-Isptar Monte Carmeli, Dr. Anton Grek, fakkar fl-importanza ta' stat ta' saħħa tajba mill-lat mentali u saħaq l-eżerċizzju jgħin ħafna f'dan ir-rigward u bekk l-importanza tiegħu.